From cathedrals to humble chapels, these church trails are a testament to the faith of our ancestors. Feel the devotion towards the saints who protected the Maltese. Follow the trails and immerse yourself in the richness of our Christian heritage. Church Trails, a journey that will leave you inspired and renewed as you witness the artistic and cultural impact of our faith. Discover Malta's heritage. Follow the trail. Witness the faith. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-qudiesa ħuti u narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Inti t-triq li twassalna ant il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bija ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Tiġi fuqna mulej il-qawwa tal-Ispirtu Santu ħalli tgħinna nħarsu r-rieda tiegħek bil-fede ta' kollha ta' qalbna u nfittxu li nagħmlu kull ma trid int billi ngħixu ħajja tajba. Bibni Ġesu Kristu Sidna li wallam jekk jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Meta Apollo kien Korintu, Pawlu għadda mill-inħawi ta' fuq u wasal Efesu. Fejn sab xi dixxipli u staqsihom: ħadtu intom l-Ispirtu Santu meta immintom? Iżda huma weġbuh: le, anqas biss smajna li hemm l-Ispirtu Santu. Mela x'magħmudija ħadtu? Staqsihom Pawlu. Il-magħmudija ta' Ġwanni weġbu huma. Imbagħad Pawlu qalilhom: Ġwanni għammed bil-magħmudija tal-indiema, imma lin-nies kien jgħidilhom biex jemmnu f'dak li kellu jiġi warajh, jiġifieri f'Ġesu. X'ħin semgħu dan tgħandu f'isem il-mulej Ġesu. Imbagħad kif Pawlu qedilhom idejh fuqhom, niżel fuqhom l-Ispirtu Santu u bdew jitkellmu bil-sna u jħabbru. B'kollox kienu madwar 12 raġel. Għal 3 xhur Pawlu kien imur fis-sinagoga, jitkellem bi qlubija kbira u jfittex li jipperswadihom fuq is-saltna ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħaj lill-Alla. Slaten tal-art għannu lill-Alla. Slaten tal-art għannu lill-Alla. Iqum Alla jixxerdu l-edewa tiegħu, jaħarbu minn quddiemu dawk li jobuduh. Bħalma d-duħan mar-riħ jinxteret, bħalma d-dub ix-xema quddiem in-nar.
Ek jinqerdu il-ħżiena quddiem Alla. Silaten tal-art għannu lill-Alla. Imma l-ġusti jitennew quddiem Alla, jifirħu u jaqbżu bil-ferħ. Għannu lill-Alla, faħru ismu, taxqu fil-mulej, qabżu bil-ferħ quddiemu. Silaten tal-art għannu lill-Alla. Missier l-tima u d-difensur tar-Romol, ekku Alla fl-amara mqazza tiegħu, Alla jagħti l-dar lil dawk li huma weħedhom u lil ħabsin bir-risq joħroġhom. Silaten tal-art għannu lill-Alla. Jekk intom il-xuxtajtu ma' Kristu, fitxu l-ħwejjeġ tas-sema, fejn Kristu qiegħed fuq il-lemin ta' Alla. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Gloria lilek, mulej. Dak iż-żmien id-dixxipli qalu lil Ġesu, ara issa qiegħed titkellem bil-miftuħ u ebda tixbiha ma inti tgħid. Issa nafu li inti taf kollox u m'għandek bżonn li wieħed jistaqsik, għalhekk aħna nemmnu li inti ħriġt mingħand Alla. Weġibhom Ġesu, temnu issa, ara għad tiġi siegħa u ġa waslet meta tixterdu kull wieħed lejn daru u lili tħalluni waħdi. Iżda waħdi minix għax il-missier huwa miegħi. Dawn il-ħwejjeġ qedtomkom ħalli bija ikolkom is-sliem. Fid-dinja tbatu jkollkom, iżda mlu l-qalb, jiena rbaħt id-dinja. Il-kelma tal-mulej. It-tifħil lilek Kristu. Fid-dinja dbatu ikolkom, dan huwa li jgħid Ġesu lid-dixxipli tiegħu hawnhekk fl-Evanġelju skont San Ġwan, hawnhekk qiegħed jitkellem fl-aħħar ċena, l-aħħar parti tad-diskors tiegħu. U lid-dixxipli jgħidilhom li se jkollhom ibatu. Mhijiex komuni illi xi ħadd jgħid li dawk li segwuh se jkollkom tbatu. Imma Ġesu dejjem minnotaw li jgħid mhux dak li jixtiequ jisimgħu, imma dak li għandhom jisimgħu id-dixxipli. Mhux x'jista' jaħsbu li jkun tajjeb u jkunu komdi huma, imma jgħidilhom ir-realtà kif inhi. U din dejjem tolqotna f'Ġesu, tolqotna fl-Evanġelju, kif għandna ir-realtà kif inhi. Ġesu jgħidilhom fid-dinja tbatu ikolkom. U nafu li hawn kien ftit qabel l-ikbar tbatija tiegħu, il-passjoni u l-mewt. U nafu li din kienet tbatija kbira anke għad-dixxipli, il għaliex ħawdithom għal kollox. Imma mbagħad nafu wkoll li wara li hu tela s-sema u bagħat l-Ispirtu Santu fuqhom, id-dixxipli ħarġu iħabbru l-Evanġelju u ltaqgħu ma' ħafna tbatija. L-Atti tal-Apostli jurina fil-fatt li dejjem jiltaqgħu ma' xkiel, ma' problemi, ma' tbatija, ma' min jippersegwithom. U għalhekk il-kelma li qal Ġesu hawnhekk kienet kelma ċara lid-dixxipli biex intom tkunu dixxipli tiegħi se tgħaddu minn tbatija. Imma mbagħad Ġesu jgħid hawnhekk, għamlu l-qalb. Jiena irbaħt id-dinja. Narawha għalina stramba ftit kif ftit qabel il-passjoni u l-mewt.
Ġesu jgħid, jiena rbaħt id-dinja, illa li meta mbagħad wasal għal passjoni l-mewt, in-nies, ħafna min-nies kienu kontrih, x'rebaħ. Meta anki Pilatu staqsa lin-nies, il-min tażlu? Il-Ġesu jew il-Barabba? X'għażlu n-nies? X'rebaħ Ġesu? U jekk aħna anki naraw issa, tant snin wara, di-domanda nagħmluha imma propjament x'rebaħ Ġesu. Għaliex u għallem li għandna nkunu fil-paċi u għaw gwerer u ġlied. U għallem fuq l-onestà, pereżempju, u tiltaqa' ma' min u diżonest jew ma' min u korrott. U għallem fuq il-maħfra u tiltaqa' kontinwament ma' min hu vendikattiv. U għallem fuq ir-rispett lejn l-oħrajn u tara kontinwament insulti u min anke fuq il-medja soċjali l-ħdura jagħmilha l-karatteristika tal-kidba tiegħu. X'rebaħ Ġesu? Nindunaw kemm hija vera l-kelma ta' Ġesu meta aħna naraw dan li qed jgħid fid-dawl tal-passjoni, il-mewt u l-qawmien tiegħu. Għax meta Ġesu qam il-mewt, hemmhekk rebaħ il-mewt. U hemmhekk wera kif it-triq rebbieħa hi t-triq li għallimna hu. U fil-ħajja hawnhekk, imma wkoll fil-ħajja li twassal għal ħajja ta' dejjem, it-triq rebbieħa hi dik li jallimna hu. Mela jekk Ġesu lilna jallimna li aħna nħobbu anke lil min jobodna, dik it-triq rebbieħa. U min jażel hekk, jażel jimxi ma li qed Ġesu, qed jirbaħ. U jekk Ġesu għalilna li aħna għandna nkunu strumenti tal-paċi anke qalb min joħloq id-diviżjoni jew il-ġlied u l-gwerer, dik it-triq rebbieħa. Mhijiex rebbieħa il għaliex qed tiddomina il-kulħadd u kulħadd ibaxxi rasu, hawn min anke mexxejja, narawha din illum fid-dinja, mexxejja li jaħsbu li inti tirbaħ meta ġġib il-kulħadd taħtek. Hekk. U tiddomina fuqhom, turi kemm għandek poter. Mhix dik ir-rebħa ta' Ġesu, imma hija r-rebħa vera li għallimna Ġesu. Hija r-rebħa li tagħtina il-paċi fil-qalb, li tgħinna biex ngħixu b'mod tajjeb hawn u li twassalna mbagħad għal ħajja ta' dejjem. U għalhekk il-kelma ta' Ġesu fiha tant valur għal ħajja tagħna. Ir-rebħa tiegħu permezz tal-qawmien hi wkoll ir-rebħa tagħna. U meta aħna nimxu kif qalilna Ġesu qed nirbħu. Anke jekk niltaqgħu kif qalilna hu madbatija. Qatt ma ħeba din Ġesu u nafu kemm tiltaqa' fil-fatt madbatija anke meta tażel li timxi tajjeb. Tiltaqa' ma' ħafna xkiel. Imma tirbaħ jekk inti timxi tassew ma' dak li jrid Ġesu bħala d-dixxiplu tiegħu. Nitolbu l-Mulej din il-grazzja li aħna narfu dil-kelma tiegħu hija l-kelma rebbieħa u li aħna nirbħu meta ngħixu l-kelma tiegħu. U dik hija r-rebħa li tagħmlilna l-ħajja tagħna aħjar hawn imma wkoll li twassalna r-rebħa finali fil-ħajja ta' dejjem. Jew issa f'din iċ-ċelebrazzjoni qaddisa nresqu t-talbiet tagħna lil Alla Mulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli x-xandar l-aħbar it-tajba tiegħek il-bnedmin kollha itolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Għatina grazzja Mulej li fit-tbatija li ngħaddu minnha niftakru li inti dejjem magħna
takkumpanjana u tejna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ina mulej biex aħna nixu dejjem il-kelma tiegħek u narfu fiha il-kelma rebbieħa nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal-morda kollha fid-djar tagħhom fi-sptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta. Nitolbu għal dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu għall-istudenti li qegħdin jagħmlu l-eżamijiet biex tagħtihom l-għajnuna fil-studji tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina mulej l-għajnuna biex nażlu mexxejja xierqa għal pajjiżna li b'integrità u berf jaħdmu għal ġittana f'din id-dinja mill-aħjar li jistgħu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattant li qed tagħmulek illum żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa l-mulej minn idejk, is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu. Aħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina mulej li s-sagrifiċċju bla teba li sejrin offrulek isaffina meħtijietna u jqawwina bil-grazzja tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddulek ħajr. Għax il-mulej Ġesus sultan tal-glorja rebbieħ fuq il-mewt u d-dnub fost il-aġeb tal-anġli tela fil-ola tas-smawiet bħala l-medjatur bejn Alla u l-bniedem li mħallef tad-dinja u l-mulej tal-eżerċiti. U tela mhux biex jitbiet miċ-ċokun tagħna iżda biex aħna l-membri tiegħu inqawwu qalbna li aħna wkoll qed immorru warah fejn mar qabilna hu ir-ras u l-bidu tagħna. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kullimkien fid-dinja il-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jiġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam. Tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata likom.
Ekku kol wara li klaħħa il-kalċi reġarat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxeret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrotulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek minn ma jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqtu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk. Għatilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazzo Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum. Aħfrinna d-nubietna bħalma naffru lil minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muni Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħin jindawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Iqaf bit-tieba mal-poplu tiegħek mulej biex kif għarraftu l-misteri tas-sema, hekk ukoll tbedu mill-modi tiegħu u timlih b'ħajja ġdida bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru nixu fil-paċi ta' Kristu. Ir-roddu ħaj lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa'. Hija dar li ingħatat mill-Knisja ta' Malta lill-Fakultà ta' Teoloġija n-numru ta' snin li fiha tospita numru ta' saċerdoti li jiġu minn pajjiżi fqar biex huma jkunu jistgħu jkomplu l-istudji tagħhom hawn Malta. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom hija preżenza li tħalli l-ġid. Nofru dan ir-Rożarju għal bżonnijiet tal-Arċisqof tagħna. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna dak it-twieled għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna d-dobietna ħarista minna tal-infern u ġeneru kollha u id-dawk li l-iktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar li sitna Marija li kellha tkun omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma nafru lil minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-dejni amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima orina li inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobita ħarissa minna tal-infern u ġenerew kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta sitna Marija marret iż-żul qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiedi sa tnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna bħalma nafru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mpierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima orina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna
u Ġesu għafrinna dubitna, ħarissa minna tal-infern, u ġenerew kollha wejn id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ, meta sina Ġesu Kristu twieled fil-art ta' Betlehem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi sa tnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. ħobżna da kuljum atina llum. Aħfrinna d-nubietna bħalma nafru lil minnu ħati għalina. La daħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija murejmija kimberk inti fossi nisan pire kif rotta ġuftijek. Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzja mimlija murejmija kimberk inti fossi nisan pire kif rotta ġuftijek. Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzja mimlija murejmija kimberk inti fossi nisan pire kif rotta ġuftijek. Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzja mimlija murejmija kimberk inti fossi nisan pire kif rotta ġuftijek. Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzja mimlija murejmija kimberk inti fossi nisan pire kif rotta ġuftijek. Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzja mimlija murejmija kimberk inti fossi nisan pire kif rotta ġuftijek. Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzja mimlija murejmija kimberk inti fossi nisan pire kif rotta ġuftijek. Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzja mimlija murejmija kimberk inti fossi nisan pire kif rotta ġuftijek. Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzja mimlija murejmija kimberk inti fossi nisan pire kif rotta ġuftijek. Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzja mimlija murejmija kimberk inti fossi nisan pire kif rotta ġuftijek. Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lil Missieru lil Iben u lil Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet talina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dubitna, ħarisna minna tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Giuseppe ppreżentaw il-Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi sa tnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobża da kuljum atina llum. Aħfrinna d-nubietna bħalma nafru lil minnu ħati għalina. La daħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Sima lik Marija bi grazzja mimlija murejmija kimberk inti fossi nisan pire kif rotta ġuftijek. Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzja mimlija murejmija kimberk inti fossi nisan pire kif rotta ġuftijek. Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik kimberk inti fossi nisan pire kif rotta ġuftijek. Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzja mimlija murejmija kimberk inti fossi nisan pire kif rotta ġuftijek. Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzja mimlija murejmija kimberk inti fossi nisan pire kif rotta ġuftijek. Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzja mimlija murejmija kimberk inti fossi nisan pire kif rotta ġuftijek. Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzja mimlija murejmija
imbirk inti fost in-nies ampirek kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbijin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mrejmijak imbirk inti fost in-nies ampirek kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbijin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mrejmijak imbirk inti fost in-nies ampirek kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbijin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mrejmijak imbirk inti fost in-nies ampirek kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbijin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lil Missier u lil Liben u lil Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti omna li jisma tal-btana dak it-twilet tal-ina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenera biħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sidna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 tim sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubitna bħalma nafru lil minnu ħati għalina. La daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija u li jmijak imbirka inti fost in-nies ampirek kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbijin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija u li jmijak imbirka inti fost in-nies ampirek kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbijin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija u li jmijak imbirka inti fost in-nies ampirek kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbijin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija u li jmijak imbirka inti fost in-nies ampirek kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbijin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija u li jmijak imbirka inti fost in-nies ampirek kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbijin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija u li jmijak imbirka inti fost in-nies ampirek kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbijin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija u li jmijak imbirka inti fost in-nies ampirek kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbijin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija u li jmijak imbirka inti fost in-nies ampirek kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbijin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija u li jmijak imbirka inti fost in-nies ampirek kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbijin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija u li jmijak imbirka inti fost in-nies ampirek kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbijin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lil Missier u lil Liben u lil Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma tal-btana dak it-twilet tal-ina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenera biħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnatu li teva. Lilek nitnidu aħna li nibqu norfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Hija mela avukata tagħna, dawwalina dawk l-għajnejn tiegħek ta' ħnina. Urina wara dan it-turframent li Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek. U ħanina u pija ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubitna bħalma nafru lil minnu ħati għalina.
La daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-dejni ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimrija mulej miegħek berkinti fost in-nisa mbirek frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lil Missier u lil Iben u lil Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għatihom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jidililhom. Jistriħu ma fil-paċi. Ammen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier Eternalla. Ħenna għalina. Ibenalla li fdejt id-dinja. Ħenna għalina. Spiritu qaddisa Alla. Ħenna għalina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna għalina. Imqazza Marija. Itlopa għalina. Imqazza Malla. Itlopa għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlopa għalina. Om ta' Kristu. Itlopa għalina. Om il-Knisja. Itlopa għalina. Om tal-ħnina. Itlopa għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlopa għalina. Om it-tama. Itlopa Om għalina. liżjed safja. Itlopa Om għalina. liżjed nadifa. Itlopa Om għalina. muxebba. Itlopa Om għalina. blateba. Itlopa Om għalina. li tissoq l-imħabba. Itlopa għalina. Om tal-aġeb. Itlopa għalina. Om tal-paririt tajjeb. Itlopa għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlopa Om għalina. ta' min salvana. Itlopa għalina. Xebba kollok għal. Itlopa għalina. Xebba li tissoq kull qima. Itlopa għalina. Xebba li tissoq kull foħrija. Itlopa għalina. Xebba kollok seta. Itlopa għalina. Xebba kollok ħnina. Itlopa għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlopa għalina. Mera ta' qdusija. Itlopa għalina. Tron tal-erf. Itlopa għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlopa għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlopa għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlopa għalina. Amara ta' kull tieba. Itlopa għalina. Warda mistika. Itlopa għalina. Torri ta' David. Itlopa Torri għalina. ta' Lavorju. Itlopa għalina. Dar ta' Deb. Itlopa għalina. Arka ta' rabta l-ġdida. Itlopa għalina. Bib ta' sema. Itlopa għalina. Kuba ta' filodu. Itlopa għalina. Saħħa tal-morda. Itlopa għalina. Ken tal-midimbin. Itlopa għalina. Farax tal-migranti. Itlopa għalina. Farax tal-imniktin. Itlopa għalina. Għajnuna tal-insara. Itlopa għalina. Sultana tal-anġli. Itlopa għalina. Sultana tal-patriarki. Itlopa għalina. Sultana tal-profeti. Itlopa għalina. Sultana tal-apostli. Itlopa għalina. Sultana tal-martri. Itlopa għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlopa għalina. Sultana tal-verġni. Itlopa għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlopa għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlopa għalina. Sultana btella s-sema. Itlopa għalina. Sultana tal-Rosario mqaddes. Itlopa għalina. Sultana tal-familja. Itlopa għalina. Sultana tal-paċi. Itlopa għalina. Ħaruftalla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna għalina. Tlopalina għaddisom Alla. Biex ikun jistħoqinna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejatijek mulejanna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazzu glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin midwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu tħollanina fit-tabbida. Kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Iransnu għalna nitolbuk bil-ħerqa. Intlawa fost it-tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fiq tal-infel ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerru fid-dinja tal-fin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giusepp, slima lik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, li lek għalla fdalek il-libnu, fik Marija edet il-fiduċa tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Għaddes Giuseppe kum missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għalanna grazzja ħnina l-koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlopa għalina. San Sebastian Martri, Itlopa għalina. San Rocco, Itlopa għalina. San Paul Missirna, Itlopa għalina. San Publio, Itlopa għalina. San George Preka, Itlopa għalina. Beato Nazio Falzon, Itlopa għalina. Beata Adiolata Pisani. Itlopa għalina. Intom għaddesin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina.
U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Parakletu, imbirek l-kbir Omm Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakolata Konċizzjoni tagħha, ibbirek it-tluk dur jissaħa fis-sema, ibbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, ibbirek San Giuseppe Arus kassismu tagħha, ibbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.